Skont l-aħħar dwasir tal-Fond Monetarju Internazzjonali l-IMF, l-ekonomija Maltija mistennija tikber din is-sena bi kważi 4%, rata li tpoġġi lil Malta fuq net fost il-pajjiżi fiż-żona euro fejn it-tkabbir medju bissa madwar 1.5%. L-IMF jgħid li wara tkabbir ekonomiku ta' aktar minn 6% s-sena li għaddiet, l-attività ekonomika f'Malta se tkompli tiġi sostnuta minn investiment qawwi, turizmu b'saħħtu u rata ta' impjiegi stabbli. Il-qatt f'Malta huwa smat li jinżel għal 2.5% s-sena d-dieħla, waħda mill-inqas rati fl-Ewropa meta l-medja fiż-żona euro tibqa' madwar 6.5%. Il-prezzijiet skont l-istess rapport se jikbru bi 2.4% fil-waqt li l-bilanċ tal-kont korrenti, jiġifieri dħulu l-infiq fuq barra, jibqa' pożittiv b'aktar minn 5% tal-prodott domestiku gross. Sinjal ta' ekonomija b'saħħitha u kompetittiva. Fl-isfond fejn il-pajjiżi ewlenin bħal-Ġermanja u Franza qed ibatu minn tkabbir ekonomiku baxx, l-IMF iddeskriva lil Malta bħala waħda mill-ekonomiji żgħar li qed imexxu tkabbir fl-Ewropa. L-IMF tem jgħid li l-isfida ewlenija l Malta issa tibqa' li żżomm dan il-pass ekonomiku b'mod sostenibbli waqt li tkompli titnaqqas il-pressjoni fuq il-prezzijiet u l-inflazzjoni.